Bonġur kulħadd, video li qed jiġi rikordjat is-sib bil-lejl. Intom qegħdin ovvjament taraw il-ħadd filgħodu u Napoli wieħed, Inter wieħed u għal kontlarju ta' ħafna jien minix kuntent bir-riżultat. Ir-raġuni hija waħda, fallejna konfront diretti ieħor, ma nistgħux nibqgħu infallu dal-konfronti diretti kollha. Meta tħares lejn il-lobiet li kellna ma' Milan, Lazio, Juventus, Roma, Atalanta, dawk li nista' nqis bħala konfronti diretti, l-iskor miżeru ta' rebħa mal-Lazio, qed nitkellem biss fuq il-kampjonat, u rebħa ma' Roma, u rebħa ma' Napoli, jiġifieri 3 minn 8 huwa inaċċettabbli. No question asked. Iva, l-kampjonat jintrebaħ bil-punti maż-żgħar. Imma dawn huma l-lobit li jirebħuk jew jtelfu kampjonat, is-6 pointers. Punto stop. Daqskemm ukoll m'iniex kuntent bil-wirja li rajt illum. Ilna ma naraw logħba sura tal-Inter mill-logħba kontra l-Venezja. L-wkoll irbaħna bid-batija. Bdejna nagħmlu lobiet, bdejna nitresqu l-ballu lura, slow build-up, guys. Rittu tirbħu għallum il-logħba jew le? Għaliex ma kontx qed nara l-Inter li rajna f'okkażjonijiet oħra. We were really slow, build-up slow, ħafna lob lura, meta ridna noħorġu, ridna naggradwhom, ridna nattakkawhom. To be fair sibna l-Koulibaly fl-aqwa forma, Illum Koulibaly frisku kol mill-suċċess miksub minn ma' Senegal fit-tazza ta' Nazzjonijiet Afrikani, wera lob enormi. Għax huma tfejnu tiegħu huwa tiegħu ħbib tiegħi. Jiġifieri mingħajr ma nsemmu il-pudini li kellna llum fuq wara. De Vrij, għalik ġej sa Stefan. X'ġara? Insejt kemm ili ma nara logħba sura minn għandek. Possibbli daxnijat ta' suq ta' trasferimenti jaffettwawk daqshekk? Ejja Stefan, naf iżjed, nafek aħjar. Dak il-fawl li għamilt li minnu ġil penalty li skurjaw in-Napli kienet pudina inaċċettabbli. Oħra, wara l-froġa li għamilt il-nhar it-Tlieta fil-gow ta' Roma, ma rridx inkun ibes għalissa, imma minix kuntent bil-wirja tiegħek Stefan f'dan aħħar lobiet. Jiddispjaċini, imma I had to put this on record. Fil-fatt rajt anki voti ta' 4.5 li naħseb li huma voti mistħoqqa, anki voti 4 kien jixraq lil Stefan De Vrij illum. Ok, imbagħad insinje ta' penalty tajjeb ħafna, ma still. Pudina oħra inaċċettabbli, De Vrij u minn hemm, De Vrij u minn hemm, De Vrij u minn hemm, għax ma nistgħux naċċettaw iżjed pudini ta' din ix-xorta. Mela, ħalli nara noti wkoll l-attakk kien sterili wkoll. Ok, Dzeko ġie kif ġie l-gowl fil-bidu taqsima, ir-risposta kienet tajba imma nistenna xi ħaġa iżjed mill-attakk. Lautaro Martinez, Quo Vadis, insejna kemm ilna ma naraw lil-Lautaro jagħmel logħba tajba mal-Inter. Il-gols mhux mal-Arġentina rriduhom Lautaro, rriduhom mal-Inter ukoll. Lautaro ċaqlaq ieħor għax m'iniex kuntent illum bil-wirja li rajt mill-attakkant Arġentin. Jiena kif tafu mhux ħanoqgħod nagħmel bħalma jgħiduli għax tkun qed tpaxxi l-avversarji, jien laqjat nuri wiċċi fuq YouTube se ngħidilkom l-affarijiet kif huma. Tajjeb, ħażin. Naf li forsi video se jkun bad se spiċċaw fuq forums avversarji, forums ta' supporters tal-Juve jew tal-Milan, imma jiena nemmen illi jekk oġġettu abjad trid tgħidlu abjad. Jiddispjaċini. Voldi, rik qed taraw video kollu kritika llum, ma hija dovuta u
hija dovuta għax jekk trid tirbaħ il-kampjonat, ċertu wirjiet ma jistawx isiru. Anki l-ħela ta' ħin li bdew jaħlu n-Napoli u mbagħad aħna naraw plejer ta' Napoli mal-art nitfgħu il-ballun barra. Mela insejna x'ġara mal-Lazio fl-ewwel round meta plejer mal-art tagħna u l-Lazio baqgħu għaddejjin u skurjaw il-gowl ta' 2-1. Irrid iżjed ħdura guys fil-lob. Irrid iżjed ħdura, speċjalment fis-Serje A, irrid iżjed ħdura għax mija wirja naċċettabbli jew tal-lum. Fil-fatt minix kuntent bil-wirja li rajt illum. Issa nhar l-erba' jmissna mal-Liverpool, logħba li kulħadd qed jgħajjad biha, għalkemm jiena mhux se niddejjaq ngħid kif nara supporter tal-Liverpool qed ngħidlu mat-tielet wieħed jifqu għax qed nistenna damdima nhar l-erba', imma jien l-inkwitt tiegħi huwa il-kampjonat għax issa fimni. Dal-video se taraw il-ħadd filgħodu probabbli għax qed jiġi rikordat is-sibillej jaf sal-ħadd fis-satej jerġgħu jaqbżuna l-Milan. U jiena lija llum paxxejnihom għax dak kien ir-riżultat li rridu, draw. Paxxejnihom u daw tinsewx m'għandhomx Ewropa, jiġifieri issa tibda tinxel il-bozza l-ħamrajn kif nerġa' nara l-dawk fuqi. Għax dawk bla Ewropa jistgħu jiġġestixxu l-affarijiet iżjed bil-kumdita u aħna rridu morru nilagħbu ġo Liverpool probabbli ħanaqalgħu ġuġ damdimitu nitilqu xkanat il-barra jiġifieri, imma ejja ħalli nimxu logħba. Għalissa naħseb li dak li kelli xi ngħid kien video naqra jibes, kien video naqra kritiku llum, imma nerġa' ngħid video dovut għax li hu abjad tittejdlu abjad, li hu iswed tittejdlu iswed. Komplu nkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube li minnu qegħdin taraw dan il-video, klik. Ovvjament segwuna wkoll fuq il-paġna ta' Facebook tal-Kamra Sportiva fejn se jkollna diversi aħbarijiet, speċjalment fuq futbol lokali u darts matul il-ġurnata. Kif testu minn dan kollu, bħalma dejjem ngħidilkom, għamlu li xjaten tridu. Il-ħadd ittajb il-kulħadd ħbieb u bħalma dejjem ngħid nel bene e nel male kontinwiamo a tifare sempre l-internazzjonale.